il-Low Cost Holidays Travel Group mistenni jirdoppja l-ammont ta' turisti Ingliżi lejn Malta din is-sena. Dan juri biċ-ċar li s-suq Ingliż fil-qasam tat-turiżmu Malti huwa importanti. Dan żvelaħ il-Ministru għat-Turiżmu Carmenu Vella waqt li indirizza konferenza tal-aġenti tal-ivvjaġġar Low Cost Travel Group. Il-Ministru semma kif Malta għandha eruq sodi fejn jidħol turiżmu mal-Ingilterra, hekk kif lura fi żmien ma' 80% tat-turiżmu kien jiddependi mis-suq Ingliż. Il-Ministru qal li minkejja li llum is-settur turistiku ddiversifika fi swieq ġodda, is-suq Ingliż xorta waħda għadu l-iktar wieħed b'saħħtu fejn jgħod mal-31% tat-turisti kollha li jaslu f'Malta. Dan isarraf madwar 500,000 turisti Ingliż lejn Malta kull sena, tant li huwa d-doppju ta' kemm Malta jirnexxiela tattira turisti mill-Italja. Carmenu Vella faħħar il-mod ta' kif il-kumpanija Low Cost Holidays Travel Group irnexxiela tikber f'dawn l-aħħar 9 snin li ilha fis-suq. Semma kif minkejja l-bidliet li qed iseħħu fil-mod ta' kif in-nies jivvjaġġaw, il-kumpanija irnexxiela tinsex il-benefiċċji tradizzjonali tal-aġenziji tal-ivvjaġġar mal-mod modern ta' kif jinbijaw il-btajjel b'mod online. Il-Ministru temm jgħid li għal din is-sena il-kumpanija mistenni tirdoppja n-numru ta' turisti Ingliżi li se ġġib lejn Malta minn 30,000 għal 60,000 turist, biċ-ċifra mistenni titlaq għal 75,000 għas-sena d-dieħla.